I encourage you to keep up the good work and continue contributing to Malta's efforts and energies in the pursuit of peace. Dan kien il-messaġġ li wassal President ta' Malta George Vella meta ndirizza lil konsli Onorarji ta' Malta fil-Palazz tal-Belt Valletta l-ewwel laqgħa mal-Konsli sa minn Mejju tal-2019. Fil-messaġġ il-Konsli Vella tkellem fit-tul dwar iż-żewġ gwerer li għaddejjin bħalissa, dik fl-Ukrajna u dik bejn Iżrael u l-Ħamas. Sfidi li ma kinux preżenti l-aħħar darba li ltaqgħu u li ħallew impatt fuq is-stabilità ekonomika u politika globali. Il-President ringrazzja b'mod partikolari lil konsli għall-għajnuna li huma taw lil mijiet ta' Maltin li fiċċew l-għajnuna barra minn xtutna, b'mod partikolari waqt il-pandemija tal-Covid u fakkar lil konsli onorarji sabiex jużaw l-arfin legali, ekonomiku, soċjali u kulturali li għandhom sabiex jassiguraw li ma jkunx hemm ebda kundizzjoni inġusta jew mhux dinjituża. Il-President ħeġġeġ il-konsli onorarji biex jaħsbu b'mod kreattiv u talabhom jagħtu attenzjoni mill-qrib il-wirt kulturali Malti. Il-President hemm billi talabhom sabiex huma jżommu l-istess livell ta' professjonalità, kompetenza u fiduċja mas-suċċessur tiegħu, kif it-terminu tiegħu bħala President risaq lejn tmiemu.